Politiċi korrotti huma rifless tas-soċjetà. Din kienet waħda mis-suġġetti li ġew diskussi s-sibt filgħodu waqt seminar bl-isem M'hemmx ġustizzja mingħajr integrità imtella mill-Laqda Repubblika u l-Fondazzjoni Falcone bħala parti mill-attivitajiet marbuta mal-5 anniversarju mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Għal dan is-seminar li sar fl-Università l-Antika fil-Belt Valletta kienu mistiedna akademiċi, ġurnalisti u professjonisti oħra esperti fis-suġġett. Alessandro Delizi mill-Fondazzjoni Falcone fid-diskors tiegħu qal qtil ta' Daphne Caruana Galizia huwa simbolu ta' rinaxximent kulturali mhux f'Malta biss iżda madwar id-dinja. Qal li wara dak li kien żvelat il-ġimgħa fil-qorti dan kien biss il-bidu kif il-ġustizzja għadha ma saritx. L-ex-Prim Ministru Lawrence Gonzi fid-diskors tiegħu spikka l-bżonn ta' persuni integri li jerġgħu jiddefendu l-interessi ta' dan il-pajjiż kif għamlu fl-imoddi meta pajjiżna kien għaddej minn mumenti diffiċli fl-istorja. Lawrence Gonzi aċċenna li bħalma Giovanni Falcone u Paolo Borsellino ċaqalqu s-soċjetà Taljana hekk ukoll Daphne Caruana Galizia ċaqalqet is-soċjetà Maltija. Saħaq li dan l-assassinju premeditat, intenzjonat u maħsub fetaħ l-opportunità li wieħed jirrikonoxxi li dan il-pajjiż minkejja li għandu ħafna tajjeb għandu wkoll ħafna problemi li jridu jiġu solvuti. Min-naħa tiegħu il-President tal-Laqda Repubblika Robert Aquilina tkellem dwar il-bżonn li jkun hemm investiment fis-sistema edukattiva ta' pajjiżna fejn l-integrità issir parti mill-edukazzjoni tal-istudenti. U għażiet jgħid li tajjeb ta' min jinnota li kull pajjiż jagħmel ċelebrazzjoni tal-eroj tiegħu iżda Malta din ma ssirx. Huwa saħaq li f'Malta għandna stat assenti għal kollox minn kull attività marbuta mal-5 snin anniversarju mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Robert Aquilina żied jgħid li l-integrità titlob loġika u konsistenza u allura rridu nieħdu azzjoni. Saħaq li mhux biżżejjed li l-poplu jagħmel dak kollu li jista' iżda għandu jsir dak kollu li hemm bżonn. L-avukati Jason Azzopardi u Taris Komodini Kakija minnaħa tagħhom tkellmu dwar l-importanza li jkun hemm ħafna perseveranza fejn id-dover tal-poplu huwa li jiżra żerrija tajba li mbagħad il-frott ikun maqtuħ mill-ġenerazzjonijiet futuri.